ċentru ġdid tal-anatomija ħdejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mistenni jkun lest f'Settembru li ġej. Dan intqal fi stqarrija mibgħuta minn Barts and the London School of Medicine and Dentistry fiħdan il-Queen Mary University of London. Stqarrija li magħha ippubblikaw ukoll diversi ritratti li jagħtu stampa ċara ta' kif se jkun daċ-ċentru ġdid. Filwaqt li se jkollu diżinn uniku u modern, il-bini se jkun mammar bl-iktar faċilitajiet moderni sabiex jgħinu fit-tagħlim tal-anatomija. Ingħad li din il-faċilità se tkun iċ-ċentru tat-tagħlim minn Settembru li ġej sabiex studenti mediċi tat-tieni sena ikunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom filwaqt li jkun hemm idħul tal-istudenti tal-ewwel sena. Il-bini se joffri wkoll uffiċċji għall-istaff akademiku, tekniku u amministrattiv. Element ċentrali tal-bini se jkun il-laboratorju tal-anatomija fejn studenti jistgħu jagħmlu practicals filwaqt li l-għalliema jistgħu jagħtu spjegazzjonijiet billi jużaw kampjuni u modelli anatomiċi. Il-laboratorju se jinkludi żona apposta għad-dissezzjoni u se jkollu faċilitajiet sabiex jintwerew ritratti kliniċi, filmati ta' proċeduri kirurġiċi u ritratti speċjalizzati bil-kompjuter. Iċ-ċentru għandu wkoll bitħa ċentrali li se toffri spazju miftuħ għall-istudenti u l-istaff. Dan l-iżvilupp huwa parti mix-xogħol ta' kostruzzjoni li jinsab għaddej bħalissa għal skola medika ġdida fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li mistenni jitlesta fir-rebbija tal-2019. Il-professur Anthony Warrens li huwa d-dekan tal-edukazzjoni f'Barts stqar li daċ-ċentru flimkien mal-programm edukattiv li qed ikun offrut se jagħtu lill-istudenti l-aqwa bidu possibbli għall-karriera tagħhom. Nadine Delicata, il-kap uffiċjal operattiv ta' Stewart Healthcare, qalet li jinsabu onorati li Barts se jkunu preżenti fil-kampus Awċi u jinsabu ħerqana biex ikomplu jaħdmu għal benefiċċju tal-edukazzjoni tal-istudenti mediċi f'Barts.